Persuna tista' tkun imdawra bin-nies il-ħin kollu u xorta tħossha waħedha. Hekk qalilna Peter, isem fit-tincture li tajna lil raġel li qasam l-esperjenza tiegħu magħna dwar sfidi ta' saħħa mentali li jaffaċċja tul ħajtu u li xtaq jibqa' anonimu minħabba it-tabu li għadha reali ħafna fil-konfront ta' persuni bħalu. Peter ħadna lura l-meta kien għadu tifel fuq il-bankijiet tal-iskola, meta kien maħkum minn vuċi li kienet tikkontrollalu it-tfulija. Għalilna li spiss kien jispiċċa jiċċassa f'solitudni u minn flok kien isib lajnuna kien jiġi ġudikat minn ta' madwaru. Fil-klassi dak iż-żmien jew imqareb jew kienet intuża ħafna l-kelma mxajtan u ndannat. Kien ikun hemm instanti fejn kienu jgħidu li ċċassat għax ma kontx inkun fil-post fiżikament iva, mentalment le. Din il-vuċi baqgħet tikkontrolla ħajtu anke meta kiber fosthom fuq il-post tax-xogħol. Tkun fuq il-post tax-xogħol normali jkun hemm internal call għal pożizzjoni ogħla fejn inti tkun ċert li inti kapaċi tuħodha dik ir-rol. Però din il-vuċi dejjem tajlek isma' inti tagħmlux dal-pass għax m'intix kapaċi. Peter spjegalna kif il-pandemija l-ansjetà eskalat u nbidlet f'dipressjoni u fejn qabel qatt ma ħass il-bżonn li jfittex l-għajnuna beda jmur terapija biex jitgħallem jikkontrolla l-emozzjonijiet li kienu qed jirkbuh. Fis minn il-COVID għalkemm ma konniex total lockdown, l-awtoritajiet dejna biex nibqgħu ġewwa ovvjament. Jiena bejn l-erba' ħitan l-emozzjoni splodiet u l-ansjetà tiegħi splodiet fejn mbagħad hemmhekk indunajt li vera għandi bżonn l-għajnuna. Il-punt ta' tluq huwa li wieħed jaċċetta li għandu problema u jfittex l-għajnuna għaliha. Isek mort għand physiotherapist bħalma jtik tagħmel movimenti għax għandek onqok juġak jew għax għandek spaltek juġak, dan sempliċement jikkoċjak kif inti tiddilja mas-sitwazzjoni ma tħallix l-ansjetà tieħu over il-kontroll ta' ġismek u ta' moħħok. Peter qalilna li t-terapija ma tfissirx li kollox ħajispiċċa mill-lum għal-għada, imma s-sitwazzjoni tibda titjieb bil-mod. Però jinġi li kien ikun hemm instanti fejn ma rridx noħroġ minn ġo sodda. Ġranet sħaħ, l-uniku serħan ninsib illi noqgħod ġo sodda. Mentri inti tagħti lilek innifsek ir-rieda li isma' qumu kompli għax hemm min ridlek il-ġita, tifhem. U appella l-attenzjoni fost it-tfal għaliex jemmen li kieku l-problema tiegħu ġiet identifikata meta kien żgħir kien jevita ħafna sofferenzi tul ħajtu. L-istess appella d-dieħa l-adulti biex ma jħossuhomx iżolati fis-solitudni u jfittxu l-għajnuna. Persuna waħedha tista' tkun fi crowd, persuna waħedha tista' tkun fil-familja, tista' tkun imdawra bil-ħbieb f'attivitajiet soċjali u xorta il-persuna tkun qed iħossu waħdu. Ġifieri meta naraw nies li l-imġiba tagħhom hija ejja ngħidu hekk daqsxejn ta' ħsieb u bniedem jiġi għajjien għax-xogħol forsi jew jista' jkun li ma jkunx raqat il-lejl kollu. Allura dak il-bniedem ta' min javviċinah, joffrilu l-għajnuna u ovvjament inħeġġuh imur għall-għajnuna.